Il-Ministru tat-Turiżmu Clayton Bartolo, direttur artistiku tal-MTA Lionel Ġerada, qed ikomplu iħawru il-borma flimkien u issa donnu qed jingħaqad magħhom id-deputat mexxej Laburista Daniel Mikallef bl-MTA qed tistenni l-approvazzjoni ta' 117,000 euro f'Direct Order li anke ġiet ippubblikata fil-Gazzetta tal-Gvern fit-3 ta' Marzu, flus li se jmorru biex issir ir-riġenerazzjoni tal-pjazza ta' Buġibba. Kollox qed jindika li dan id-dender se jingħata l-XYZ Architecture and Design il wieħed mit-tliet partners tal-kumpanija huwa Daniel Mikallef. Primarjament ir-riġenerazzjoni tal-pjazza ta' Buġibba kienet tkun lesta fis-sena 2022 biex xogħol iżda għadu ma bediex. Dawn il-manuvri mill-qalba tal-MTA ilhom snin għaddejjin u fl-istejjer kollha dejjem kien imsemmi Lionel Ġerada. Il-Ministru Clayton Bartolo fl-aħħar xhur kien wieħed li kien se jieħu passi fil-konfront ta' Ġerada wara li nqabad li flimkien ma' impjegati oħra kien ibbukkja mingħajr permess kmama lussużi f'lukanda l-ġimagħtejn tal-festi tal-miliet tul is-sena 2021 bi flus l-awtorità, ċewe mill-flus il-poplu. Madankollu, sorsi li tkellmu ma' Net News spjegaw li Ġerada xorta baqa' waħda jitqies bħala il-faktotum tal-avvenimenti tal-MTA tantu hekk li minn Head of Events huwa tmexxi l-pożizzjoni ta' direttur artistiku. Issa kollox qed jindika li l-ħallata ballata se tkompli u li magħhom se jkun qiegħed jingħaqad id-deputat mexxej Laburista Daniel Mikallef.